17 ta' Marzu l-ġurnata meta d-dinja tilbes il-kulur aħdar. Dan sabiex tiċċelebra il-festa tal-patrun Irlandiż San Patrizju, festa li qed tiġi ferm popolari magħna l-Maltin. Propju ninsabu hawnhekk ġewwa Spinola fejn għexieren ta' nies minn kull età differenti ħanqu t-toroq ta' San Ġiljan sabiex jikkommemoraw dinha il-festa u jfakru l dan għal-qaddis b'tazza birra jew tnejn. Ix-xemx tiżreġ u l-festa ta' San Patrizju ġibtu eluf ta' nies kemm Maltin kif ukoll barranin fit-toroq ta' San Ġiljan sabiex dawn ifakru l-mewt tal-famuż qaddis u patrun tal-Irlanda San Patrizju. Din il-festa qed issir ferm popolari mad-dinja kollha sabiex għal darba f'sena apparti li tfakkar dan il-qaddis tiġi dedikata ġurnata għall-birra. Għalkemm San Patrizju din is-sena ħabat jum qabel bidu ta' ġimgħa skolastika, dan ma qatax għal plexieren ta' studenti uħud bil-bis sajfi sabiex imorru f'San Ġiljan u ma' eluf oħra jiċċelebraw din il-festa. Krutawan jużar l-attività ewlenija fi Spinola fejn saqsejna xi nies preżenti kif jiċċelebraw din il-ġurnata u x'jafu dwar dan il-qaddis. Kif tiċċelebraħ San Patrizju? Tiġiet uħut nejbirra mal-ħbib tijaku. Ifimni, peress li mux kull ġimma toħroġ ħabba xogħol skola u hekk, isu avveniment fej tajt il-tqajt ma' kulħattu. U tixrob u tkun mal-ħbieb u xek. Mal-ħbieb. Taf minnu San Patrizju? Qaddis nimmaġina. Naqa diffiċ li San Patrizju, fimni l-Irlanda mort, smajt fuq ma eżattament minnu ma nafx. Taf minnu San Patrizju? Billi nqim il-qaddis u imuħ billi nixorbu miegħu ħanejdu hekk u niċċelebraw bħall-Irlandiżi. Nippruvaw nintegraw mal-kultura tagħhom u nilbsu bħalhom. Kemm jista' jkun, viva l-aħdar. Nirdu kosma xejn. U taf minnu San Patrizju? Naf li hu minn Ireland. Ta' sek. Skont kif tgħid it-tradizzjoni San Patrizju marlula l-Irlanda wara li kien inżamm bħala skjav fejn hemmhekk beta jikkonverti lill-Irlandiżi għall-Kristjaneżmu. Jingħad li dan il-qaddis mit-propju fi 17 ta' Marzu u għalhekk id-dinja kollha tingħaqad katina waħda sabiex tfakru bix-xorb tal-birra u l-kulur aħdar. Il-tradizzjoni tassoċja l-kulur aħdar ma' dan il-qaddis għax jingħad li San Patrizju kien juża x-xemrok fjura ħadra b'4 werqiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.